Din is-sitwazzjoni hija frott ta' snin twal ta' politika falluta. Stqarr il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li tkellem dwar l-immigrazzjoni regolari f'intervista mal-gazzetta The Sunday Times. Joseph Muscat stqarr li dawk li qed iqabblu l-problema li qed taffaċċja Malta ma' razziżmu sejrin żball. Filwaqt li kkundanna kull kliem emil jew dimostrazzjoni ta' natura razzista, il-Prim Ministru qal li lan tiegħu huwa li fil-fatt issir xi ħaġa u bekk titnaqqas il-mibgheda razzjali. Il-Prim Ministru Malti stqarr li kienet deċiżjoni konxja dik li ħa meta qal li ma kienx qed jeskludi li l-immigranti li kienu deħlin fil-pajjiż nhar it-tlieta jintbagħtu l-Libja. Kienu li ħa din id-deċiżjoni u mforma lill-Kabinett. Ikkonferma li l-membri kollha tal-Kabinett qablu ma' din id-deċiżjoni. Il-fatt li kien hemm titjiriet tal-Air Malta preparati f'każ li l-immigranti jintbagħtu l-Libja irid jitqies fid-dawl li kien hemm anke preparamenti biex l-immigranti jingħataw l-għajnuna neċessarja fl-isptarijiet Maltin. Il-Gvern Maltin stqarr Joseph Muscat ma jistgħux jibqgħu jerfgħu waħedhom il-piż tal-immigranti, filwaqt li pajjiżi oħra Ewropej jibqgħu passivi. Jingħad ħafna kliem mill-Unjoni Ewropea dwar is-solidarjetà, żied il-Prim Ministru, iżda fil-fatt isir ftit li xejn. Ma jistax ikun għal Joseph Muscat li pajjiżi Ewropej jittamaw li Malta tikkalma u jgħaddila wara x-xhur tas-sajf. Iddeskriva s-sitwazzjoni bħala traċedja umana li minna qed jieħdu vantaġġ gruppi kriminali li qed jitraffikaw in-nies mill-Libja. Infatti fakkar il-Prim Ministru dan il-Gvern tejjeb ħafna dialogu mal-Libja u jifhem li dan il-pajjiż jeħtieġ assistenza konkreta u taħriġ dwar kif jista' jikkontrolla l-fruntieri fin-nofsinhar tal-pajjiż. Sabiex tittieħed azzjoni konkreta l-Prim Ministru Malti stieden id-Deputat Prim Ministru Libjan biex jiltaqa' mal-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy meta dan kien Malta. Fl-istess waqt li kien qed ikun kritikat tal-li ġibet l-attenzjoni tal-Unjoni Ewropea, il-Prim Ministru kien ta' ordnijiet biex jiġu salvati dawk il-persuni li kienu fil-periklu. Sar li l-ħajja ta' kull persuna hija importanti u esprima disgust lejn dawk il-persuni li ħarġu jagħmlu dimostrazzjonijiet ta' natura razzista bil-bandiera Maltija fl-isfond. Insista li se tittieħed azzjoni kriminali kontra dawk li jħeġġu razziżmu jew xenofobija. Iżda kompla li jekk il-problema ma tiġix indirizzata, ir-razziżmu jista' biss jiżdied.